Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela ċara l-fatti dwar l-annullament tal-konċessjoni tal-isptarijiet quddiem il-propaganda tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela għamel dan waqt diskussjoni parlamentari fuq l-istess deċiżjoni tal-Qorti Ċivili dwar il-konċessjoni ftit tal-jemilu. Diskussjoni parlamentari li kienet karatterizzata minn ajjat u isterizmu sfrenat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista b'tentattiv li jostru jitelfu l-Prim Ministru milli jiċċara l-fatti dwar din il-konċessjoni u deċiżjoni dwarha. Dr. Abela bil-fatti semma d-deċiżjonijiet li ħaqu u l-gvern li jmexxi brabta ma' Stewart mill-2020 il-qoddim. Il-Prim Ministru beda billi qal li ftehimiet ġew iffirmati fl-2016 fil-waqt li huwa ġielet bħala deputat wara li dawn l-istess ftehimiet kollha kienu ġew iffirmati. Tieni fatt għaliex hawnhekk nitkellem bil-fatti u mhux bl-spekulazzjoni. Fl-aħħar 3 snin fil-konfront ta' Stewart Healthcare ħadna pożizzjoni konsistenti. Dejjem għednilhom pakta sunt servanda li jfisser illi l-pattijiet u l-obbligi legali qegħdin hemmhekk biex jiġu osservati. Dr. Abela sostna wkoll li minn Jannar tal-2020 il-qudiem il-Gvern fittex lil Stewart Healthcare għall arretrati tat-taxxa li akkumulaw tant li llum Stewart stess daħlet lill-Gvern il-qorti fuq kontestazzjoni legali. Fatt ieħor sur President minn Jannar tal-2020 il-qudiem lil Stewart Healthcare ma tajnija ebda pagament għajra għal dawk li kienu joħorġu mill-ftehimiet illi kienu diġà iffirmati. Fatt ieħor sur President, iva, Stewart Healthcare ġiet għandna darba 2, 3 u talbitna biex nirrevedu u talbitna biex nimmodifikaw il-ftehimiet eżistenti inkluż il-ftehimiet prinċipali, d-deċiżjoni finali tagħna kienet illi ma se jinbidel xejn dwar ebda wieħed mill-ftehimiet li kien hemm eżistenti. Madankollu l-Prim Ministru ma waqaf xawn. Punt, Sur President, illi sissa konvenjentement il-kap, anzi Dr. Adrian Dalija, l-ex kap tal-Oppożizzjoni, naqas milli jsemmi. Prova fl-ewwel reazzjonijiet ta' nhar il-ġimgħa nifhem li kien għadu bl-ewforija nifbu, ma prova jitfa' ċertu battuti u prova jitfa' li kelli rwol u ma kelli xogħol, ħaġa waħda ngħidlek illum għadek kif għadt inti. Illi fil-kawża xedu 55 xhud. Kellek 5 snin. Qatt ma sejjaħt li biex nixed, kont nitla fil-kawża bil-ġurament inwieġbek għal kull domanda u ma sejjaħtlix. Fuq il-kritika tal-Oppożizzjoni dwar ir-reazzjoni tal-Gvern, il-Prim Ministru kkoreġa mill-ġdid li l-Gvern mal-ewwel mar biex naqqas il-perjodu tal-appell għal din is-sentenza fil-waqt li jekk din tintlaqa se ssir talba quddiem il-Qorti Superjuri biex din tinstema' b'urġenza. Dr. Abela tenna li l-prijorità immedjata tal-Gvern hija li jibqa' jiġi mpoġġi fuq quddiem l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru tenna li dan jgħottu kollha l-ħaddiema kollha fil-qasam mediku, sostna wkoll li s-servizz tas-saħħa se jibqa' jiġi provdud b'mod normali. Intant il-Prim Ministru quddiem il-biża' li tixħet l-Oppożizzjoni fuq l-investiment dirett barrani f'pajjiżna garantixxa is-serħan il-moħħ. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela sostna li fil-waqt li dan il-Gvern wettaq diversi riformi fadal x'indirizza u b'hekk din ħadd tkun l-enfasi ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru temm li dan il-pajjiż għandu ħafna tajjeb u assigura li l-pajjiż se jibqa' mix il-qudiem. U għalhekk in-nies tibqa' tafdana għaliex perfetti maħniex imma supervi żgur illi maħniex lanqas u fil-waqt illi nindirizzaw fejn meħtieġ nibnu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb li sar u tajjeb dan il-pajjiż għandu ħafna għalhekk pajjiżna mexa l-qudiem u għalhekk li pajjiżna se jibqa' miex il-qudiem.